Fl-istess ħin li kienet għaddejja seduta tal-iżvilupp propost mill-benefettur tal-Partit Nazzjonalista Zaren Vassallo quddiem il-bord tal-MEPA, ix-xogħlijiet fuq is-sit fejn hemm il-fabbrika tal-Lavin Brown kienu diġà għaddejjin kif juru dawn il-filmati miġbuda minn One News. Tant li uffiċjali li jaħdmu ma' Zaren Vassallo marru fuq il-post u waqfu lil ħaddiema li kienu qed jagħmlu x-xogħlijiet minħabba li ntqal lilhom li kienu ser imorru fuq il-post uffiċjali tal-MEPA. One News huwa informat li ftit tal-ħin wara l-ħaddiema ddaħlu lura fuq il-post biex ikomplu x-xogħol tagħhom. Fuq il-post kien hemm anke ġenji ta' Zaren Vassallo li deru deħlin u ħerġin minħabba xogħol li kienu qed jagħmlu. Kienet is-sindku ta' Ħall-Qormi Rożien Kutajjar li waqt is-seduta talbet biex jintbagħtu enforcement officers tal-MEPA biex jinvestigaw dak li kien għaddej. Aħna bħala kunsill lokali informati li x-xogħlijiet hemmhekk on site ilhom li bdew u anzi waslu sabiex ilestu għal daqstant aħna din nitolbu liċ-chairman tal-MEPA sabiex jibgħat enforcement officer u jivverifika din l-informazzjoni li jiena għaddejtlu, però għalli ma raġuni ma nafx ma ġietx ma tax kasa. L-ispjegazzjoni li ngħatat minn Zaren Vassallo lil MEPA kienet li fil-post palissa qed jopera dak li sejjaħ bħala Christmas shop. Meta One News staqsa li diġà kienu bdew ix-xogħlijiet fuq il-post meta f'dak il-ħin l-iżvilupp kien għadu mhux approvat mill-MEPA, intervjena iċ-chairman tal-istess MEPA Austin Walker li qal li din il-kwistjoni mhix relevanti għas-seduta u ma ħallix lil Zaren Vassallo iwieġeb. Xogħol hemm bħalissa għaddej għax hawnhekk fil-preżentazzjoni ngħatajna l-impressjoni li hemm just Christmas shop u issa nisimgħu li għaddejjin trakkijiet, informati li għaddejjin trakkijiet bil-konkrit, hemm xi anke membri parlamentari x'qed isir bħalissa on site jekk mhux diġà għaddej ix-xogħol. Dak iż-żewġ mistoqsijiet. Għalhekk qed insaqsi. Tajt biex l-attenzjoni tal-bord. Kollu da xejn paċenzja bija, mhux għax ma rridx li nirrispondu d-domandi, però għandna sitwazzjoni fejn il-MEPA tara u tiddeċidi l-applikazzjoni fil-pubbliku. Jekk sa nispiċċaw eventwalment nirrendu dan il-proċess li anka titieħor naħseb li anka satellite transmission in-nies jippretendu li għandhom isiru mill-MEPA board waqt il-funzjoni. Jiena ġast staqt biċara xogħol prova li nindirizza għaliex otherwise nispiċċaw bi programm tat-television flow deċiżjoni tal-MEPA. Jiena din id-domanda għamilta fil-bidu qabel ma abdejna din is-seduta għaliex kien hemm informazzjoni li diġà hemm attività kummerċjali u allura dika ġiet iċċarata. Jekk jirriżulta li hemm issues ta' enforcement on site, jittieħdu enforcement off site, però ma naħsibx li għandna nindivertjaw l-attenzjoni tal-bord. Eventualment il-proġett ta' Zaren Vassallo kien approvat mill-bord tal-MEPA b'7 voti favur u 3 kontra. Kienu il-kellim laburista Rodrigo Galdes, il-perit Sandra Magro u l-imħallef Giovanni Bonello li votaw kontra dan il-proġett. Dan l-iżvilupp li inkludi swali għal funzjonijiet varji, supermarket, ħwienet, ċentru tal-ġonna u uffiċċji amministrattivi fost l-oħrajn għajjem diversi dubji għal fatt li biex ikun approvat iltaqa' l-bord tal-MEPA f'seduta speċjali 4 ijiem biss qabel il-miliet. U dan meta l-liġi tippermetti li dan l-iżvilupp jiġi approvat sa 6 xhur oħra f'Ġunju. Infatti fl-istorja tal-MEPA din l-ewwel darba li ġara każ simili. Il-kellim laburista Rodrigo Galdes jgħid li minkejja li l-Partit Laburista huwa favur żviluppi li joħolqu l-kummerċ dan iżda isir jekk ikun hemm ippjanar serju. Tlabna waqt il-bord tal-MEPA li l-deċiżjoni ma tkunx isseta' malajra għaliex dan l-iżvilupp tela 6 xhur qabel il-target date stabbilita mill-liġi, bis sempliċement jiġi approvat ta' malajr. Iżda kif sar anka fi proġetti simili anka fil-viċin, isiru l-aħjar metodi possibbli ħalli s-soluzzjonijiet għal dawn il-problemi jinstabu mhux inħallu kollox jopera. Kien iċ-chairman tal-MEPA Austin Walker stess li għall-ewwel qal li d-deċiżjoni dwar dan l-iżvilupp għandha tiġi differita iżda biddel il-versjoni meta l-perit ta' Zaren Vassallo oppona id-differiment. Kont se nissuġġerixxi anka lill-applikant li fuq dan id-diskussjoni din l-applikazzjoni għandha tiġi differita għal mhux aktar minn xahar biex l-applikant joħroġ bi proposta kif inhu l-aħjar mod li possibilment tista' tiġi indirizzata jew jistudja forsi ftit ieħor kif tista' tiġi indirizzata il-problema tal-parkeġġ on site. Fost il-problemi li joħloq l-iżvilupp kif propost hemm nuqqas ta' parkeġġ 120 inqas minn kemm ser ikun hemm bżonn. Konsegwenza tek Transport Malta għamlet ftehim ma' Zaren Vassallo biex jittieħed l-ispazju mill-Park and Ride. Spazju li diġà ttieħed lil dawk li operaw fil-korsa ta' żwiemel minħabba l-Park and Ride tal-Arriva u issa fil-ħdud ser ikompli jkun ridott. Ħajkun hemm bżonn jintuża l-Park and Ride.
Sewa, jekk din naqra allokata għas-sidin ta' żwiemel tiġi meħuda wkoll. Ħanniżlu żwiemel tagħna fit-triq bil-karozzi ġejjin bil-konġestjoni diġà m'hemmx minn fejn tgħaddi, diġà huwa ta' periklu. U waqt li jintqal li minħabba dan l-iżvilupp ta' Zarem Vassallo hemm bżonn ta' iktar immaniġġar ta' traffiku, Transport Malta ma qalitx kif ser issolvi l-konġestjoni ta' traffiku li ser tiżdied. Ma sarx ukoll studju fuq l-impatt li ser iħalli fuq in-negozji ta' ħalqormi minkejja din il-prassi issir f'kull żvilupp ta' dan it-tip u saret ukoll meta nbeda supermarket il-Pavi biżwit l-iżvilupp propost minn Zarem Vassallo.